Il-pilloli Kowsar mediċin oħra li tittieħed għal kontra l-pressjoni għolja jinsabu out of stock. Anzjan ta' 65 sena jgħid lil One News li għal 3 ġimgħat huwa mar biex jiġbor dawn il-pilloli mill-ispiżerja tal-gvern, iżda baqa' sal-lum mingħajrhom. Lill-anzjan qalulu li ma jafux meta se jerġa' jkollhom dawn il-pilloli. Għat tramel out of stock, għat li iva, tramel taħseb li jaslu, għat li ma nafx, għat li m'għandix idea. Rġajt mort ġimgħa wara u reġgħet l-istess, għat li ma waslux, għat li m'għandix idea. Issa rġajt mort il-ġimgħa l-oħra, l-aħħar li mort il-ġimgħa l-oħra u għat li l-istess, għat li għadu ma waslux, għat li ma nafx meta jaslu. L-anzjan jgħid li ma jiflaħx iħallas għall-pilloli bil-pensjoni tiegħu. Jispjega kif din il-mediċina ma joħodix biss minħabba l-pressjoni għolja, iżda wkoll minħabba l-mart kroniku li jsofri minnu. Dawn 3-in-1, ġifieri għal high pressure, għal pressjoni għolja, għal kliwi u għal vini biex iżommok il-vini tajt. Jgħid li ma jafx kif se jibqa' f'każ li l-pilloli jibqgħu out of stock. Dawn importanti ħafna li jekk ma noħodhomx dawn jien, ħanbad il-konsegwenzi jien.